Nar il-ħadd li ġej fid-9 ta' filgħodu ninġabru flimkien mal-Arċisqof Charles Scicluna fil-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja fil-Furjana għall-festa ta' San Kalċidonju, wieħed mill-ftit qaddisin li d-devozzjoni lejhom bdiet f'Malta. Flimkien ejjew niċċelebraw il-fidi u t-tama tagħna bħala komunità nisranija. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna d-dubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tajnhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqarli u nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li għamillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien, wara li Mosè sema l-leħen qalb l-Olliq, wieġeb lil Alla: Ara, jiena mmur għand tulliet Iżrael u ngħidilhom: Alla ta' missirijietkom bagħatni għandkom. U huma jistaqsuni x'jismu? Jiena xi ngħidilhom? Alla wieġbu: Jien li jien. U kompla jgħidlu: hekk jgħidilhom lil ulied Iżrael: Alla hu bagħatni għandkom. U Alla kompla jgħidlu: hekk għandek tgħidilhom lil ulied Iżrael: Jahwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, bagħatni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem u dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel. Mur u iġbor ix-xjux ta' Iżrael u għejdilhom: Il-mulej Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abraham, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, derli u qalli: Ħsibt fikom u x'qegħdin jagħmlulkom le fl-Eġittu. Jien inwietkom li ntellakom id-tbatija tal-Eġittu, fart il-Kananin, il-Ħittin u l-Amurin, il-Periżin, il-Ħiwin u l-Ġebusin, fart tnixxi ħalib u għasel. Huma jisimgħu kliemek u intu x-xjux ta' Iżrael tmorru għand is-Sultan tal-Eġittu u tgħidulu: Il-mulej Alla tal-Ebrej iltaqa' magħna u issa nitolbuk ħallina nitbedu 3 ijiem mixi fid-deżert biex hemm nofru sagrifiċċji lill-mulej Alla tagħna. Jien naf li s-Sultan tal-Eġittu ma jħallikomx toħorġu mingħajr ma jkun imġiel b'saħħa. Għalhekk jien immit idejja u nolqot lill-Eġittu bl-eġubijiet li nagħmel fih. Wara dan il-Farawn iħallikom tmorru. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Faħru l-mulej u xandru ismu, għarfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel fl-eġubijiet u l-ġudizzji tiegħu flimkien. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu.
jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu, fil-kelma li ta' għal 1000 nisel, fil-patt li għamel ma' Abraham, fil-weda li ħalef lil Iżak, flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. U kattar ħafna l-poplu tiegħu, saħħu aktar mill-edewa tiegħu, dawrilhom qalbhom biex jobodu l-poplu tiegħu, biex jimxu bil-qerq mal-qaddejja tiegħu, flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bat lil Mosè il-qaddej tiegħu u lil Aron li hu kien għażel, wera bihom eġubijietu ħwejjeġ tal-art fl-art ta' Ħam, flimkien il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal: ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom, għax il-madmat tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifhi lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubin. Din hija silta ħafna qasira tal-mulej Ġesu li jistedinna nersqu lejh, ejjew għandi, waħda forsi mis-siltiet li żjed eżies u l-istediniet li żjed kommoventi ta' Ġesu. L-istedina li nersqu lejh tfisser ukoll li nkunu intimi miegħu. Ejjew għandi u jiena inserraħkom. Hija biex ngħidu hekk weda sabiħa dik li jagħtina Ġesu, li meta nkunu tassew ħbieb tiegħu u ħbieb tal-Evanġelju, il-qalb tagħna tistrieħ fil-kwiet, fil-paċi, anke meta l-ħajja ma tkunx faċli. Intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin. Il-mulej fir-realiżmu kbir tiegħu jaraf li aħna nafu nkunu mħabtin u mtaqlin. Imma hu kapaċi jagħtina dan is-serħ li ġej mill-ħbiberija tagħna miegħu u tiegħu magħna. Mela ma ninsewx li meta l-mulej jgħidilna ejjew għandi qed jistedina nsiru tassew ħbieb tiegħu. Mbagħad juża kelma oħra li tfisser intimità, juża l-kelma madmat. Il-madmat kienet biċċa għodda li torbot flimkien żewġ annimali, żewġ oġiela biex ikunu jistgħu jaħdmu flimkien. U l-madmat ta' Ġesu huwa dak li jaqadna flimkien miegħu, huwa wkoll toqol imma jgħidlu madmat ħelu u toqol ħafif. Madmat ħelu u toqol ħafif. Tajdu li di mhux kontradizzjoni, imma jekk għandek il-Ġesu miegħek, dak li hu tqil isir ħafif, il-madmat li jafaq fuq spallejk imma li jaqdek miegħu isir madmat ħelu. Jgħidilna wkoll biex nitalmu minnu. Diversi drabi Ġesu juża din l-espressjoni talmu minni, imma mod speċjali f'dan il-mument. Jiena ta' qalb ħelwa u umli. U jgħidilna wkoll is-sigriet ta' dan il-mistrieħ li hu jagħtina, għax il-ħlewwa u l-umiltà huma dawk li se jiggarantulna il-mistrieħ, il-paċi, is-serenità tal-qalb. Jekk aħna nkunu żorri, supervi,
ma nafx jekk nistgħux inkunu tassew mistrieħa fir-ruħ u l-qalb tagħna. Talmu minni għax inta qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Il-kelma madmat bil-Latini hija jugum u l-Latini kienu jużaw il-kelma conjugium għażwieġ. Il-madmat li jżommuh u jgħixuh it-tnejn. Illum nitolbu biex anke l-miż-żewġin ma jinsewx li l-mulej qiegħed magħhom huma li jerfgħu il-madmat ħelu tas-sagrament ta' żwieġ. Għandhom bżonn ħafna ħlewwa u ħafna umiltà. Nitolbu biex fl-imħabba ta' xulxin isibu tassew mistrieħ għal ruħhom. Ħuti ejjew fid-dawl ta' din il-kelma nitolbu d-don tal-ħlewwa u tal-umiltà. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad-don li naħfru lil xulxin mill-qalb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għad-don tal-aqal u tal-vera prudenza fil-ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma mħabtin u mtaqlin biex jersqu lejn Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamil mulej li f'dawn il-jiem ta' sħana tal-limna nieħdu paċenzja u ma titlanniex malajr. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin jaħdmu biex aħna jkollna provista tad-dawl f'waqta u kullimkien biex il-mulejja tihom den, saħħa u għaqal. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tberikna bid-don tal-paċenzja, tal-umiltà u tal-ħlewwa bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk sagrifiċċju għat tiffiru l-glorja ta' ismu aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulejn lejn l-offerti li l-Knisja qiegħda tagħmillek hija u titolbok u għamel il-poplu fidil tiegħek jieħu minnhom is-saħħa biex jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu. U b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru kuntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 Mulej il-mulej Alla Alla tal-eżerċiti. tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet.
Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fili. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. U minn ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda ma' dinja kollha. U qed taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Apollinaru l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu, intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi.
dawnu l-ħaruf talla, dawnu li neħidnu bit tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċivejna mulej id-doni tiegħek nitolbuk li nersqu sikwik lejn dan is-sagrament biex ikabbar fina l-qawwa għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Sant. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Nar il-ħadd li ġej fid-9 ta' filgħodu ninġabru flimkien mal-Arċisqof Charles Cicluna fil-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja fil-Furjana għall-festa ta' San Kalċidonju, wieħed mill-ftit qaddisin li d-devozzjoni lejhom bdiet f'Malta. Flimkien ejjew niċċelebraw il-fidi u t-tama tagħna bħala komunità nisranija. Nofru dan ir-Rożarju għal paċi fid-dinja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fi xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti bis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema hekk fl-art. ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek
ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum aghfirna dnubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif kien Sant. mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti bis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aghfirna dnubietna bħalma naghfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Kif Sant. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Konsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf fl-Ewkaristija tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smewwiet titqaddes ismek tiġi saltnatek.
Ikull li titint kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum اغفر لنا ذنوبنا bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għalli xanna turufnati u li teva. Lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avgata tagħna daw għallena daw klajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina waradana turufnament il-Ġesu, frotti imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina għaddisom malla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikull li titint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aghfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem, Id-daw ta' dejjem jiddililhom jistriħu fis-slim. ammen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tana, Kristu il-qattal Missier eternalla, Henna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, Henna lina, Spiritu qaddis Alla, Henna lina, Trinità qaddis Alla wieħed, Henna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob Om għalina, li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob Om għalina, li tistħoq li mħabba, itlob Om għalina, tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal
tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. tori ta' David, Itlob għalina. tori ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisna mill-għal l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju Itlob mqaddes, għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit Ħenna tad-dinja, lina. itlob għalina qaddisom malla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħalletinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar,
Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka l-kbir Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu.